Il-futur tax-xogħol illum u għada. Din kienet it-tema ta' Business Breakfast li laqgħa diversi imsieħba soċjali taħt saqaf wieħed biex jiddiskutu l-qasam tax-xogħol għal-ġejjieni. Fost it-temi pertinenti li kienu diskussi f'din il-laqa kien hemm l-isfidi li t-teknoloġija tista' ġġib magħha primarjament bl-intelligenza artifiċjali u l-awtomizzazzjoni. Matul il-laqa diversi esperti minn oqsma differenti qasmu l-idea tagħhom kif il-pajjiż jista' jkompli jkun proattiv billi l-għan aħħar jibqa' li jola il-livell tal-kwalità tal-ħajja. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja stqar kif id-dialogu soċjali huwa pilastru ewlieni tas-suċċess ta' pajjiżna. Jeħtieġ li tikkonsulta u titkellem. Inti jekk ma nitkellmux bejnietna, isħab soċjali ikun falliment totali tas-sistema u l-ġeokeżjoni bħal l-ikbar trade union li tirrappreżenta l-interessi tal-ħaddiema, ovvjament tieħu b'mod attiv id-diskussjonijiet biex aħna nilqgħu għal dawn il-bidliet. Waħda minnhom hija pereżempju il-liġi li għamilna dwar il-plattaformi. Fil-fatt fejn tidħol ir-regolamentazzjoni ta' ħaddiema li jaħdmu fuq il-pjattaformi diġitali, pajjiżna jinsab fuq quddiem netek kif dawn il-persuni issa qegħdin igawdu minn kundizzjonijiet ta' xogħol li qabel ma kinux jingħatawlhom minħabba n-natura tax-xogħol tagħhom. Dwar l-importanza ta' dialogu soċjali tkellem ukoll iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali David Xwiereb filwaqt li enfasizza il-punt tal-upskilling u reskilling fejn il-ħaddiema fis-suq lokali ikunu aktar speċjalizzati u bekk kompetittivi. So jekk inti x'għadek tibda l-ħajja fil-karriera tiegħek kif ukoll jekk inti żviluppat ħafna, hemm bżonn nirrealizzaw li għandna bżonn inbidlu ntejbu l-ħiliet tagħna. Permezz ta' hekk biss nistgħu jkollna verament kwalità ta' ħajja aħjar li fejn l-iżvilupp mhux biss ekonomiku imma wkoll huwa uman. Il-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul sostna l-importanza ta' dan il-qasam biex ikompli jintlaħaq il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Fil-fatt ingħata elenku tal-miżuri li diġà daħlu fis-seħħ biex jinkiseb dan il-bilanċ fosthom idħul tal-10 ijiem leave lil missier jew it-tieni ġenitur wara li jkollhom tarbija bi ħlas kollu. Dan ingħaqad ukoll mal-carers leave ġurnata bi ħlas għas-settur pubbliku u dħul ta' kundizzjonijiet tax-xogħol flessibbli. Dr. Ellul tkellem ukoll dwar aktar riformi li qed iridu jidħlu fis-seħħ fosthom biex jiġu indirizzati anomaliji bejn il-liġijiet li jirregolaw ix-xogħol brabta mal-paga minima. Is-Segretarju Parlamentari sostna kif twaqqaf kumitat li qiegħed jevalwa dan kollu. Fil-fatt sal-aħħar tas-sena, il-Gvern mistenni li jirċievi rakkomandazzjonijiet mingħand l-esperti. Dr. Ellul tkellem dwar kif l-għan aħħari tal-Gvern huwa li jibqa' jkun ta' sosten għal ħaddiem u min ħaddem. Bħala Gvern proattiv aħna qed nilqgħu għal dawn l-isfidi u ndawruhom f'opportunitajiet. Jiena bħala Segretarju Parlamentari spjegajt ukoll ix-xogħol li qiegħed isir f'dak li għandu x'jaqsam regolamentazzjoni ta' temping agencies li hawnhekk qed nitkellmu fuq eluf ta' ħaddiema. Bl-għan aħħari jkun li nibqgħu nsaħħu id-drittijiet tal-ħaddiema kif ukoll nagħtu support inkunu ta' sosten anke għal min iħaddem.